Il-Gazzetta Malta Today tippubblika dettalji ta' korrespondenza sensittiva bejn ċirku limitat ta' nies fih dan il-Partit Nazzjonalista. Din il-korrespondenza kienet ilikjata bilha li jsir ħsara lid-deputat Jeffrey Pulicino Orlando. Minn dak li ppubblikat il-Malta Today jirriżulta li l-Partit Nazzjonalista ma jridx jħalli lil Jeffrey Pulicino Orlando jippreżenta affidavits ta' xhieda tiegħu li ma' affidavits kienu se jitresqu quddiem l-Eżekuttiv Nazzjonalista bħala parti mill-provi biex tkun iġġustifikata talba biex Richard Kakija Karwani jitkeċċa mill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista issa qed jitlob lil Pulicino Orlando biex ix-xhieda tiegħu illi huwa mifhum li jinkludu nies prominenti fil-Partit Laburista jmorru personalment jagħtu x-xhieda tagħhom quddiem l-Eżekuttiv Nazzjonalista. Din id-deċiżjoni qiegħda tkun ikkunsidrata bħala pass maħsub biss biex joħloq numru ta' ostakli u diffikultajiet lil Pulicino Orlando fil-laqgħat li jmiss tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista qed jippjana li jsejjaħ laqgħa tal-Eżekuttiv kmien il-ġimgħa d-dieħla li tkun it-tieni waħda fi ftit jiem bilan li matul din il-laqgħa tkun trattata t-talba tkeċċija ta' Kakija Karwana. Sa dan it-tant il-ħamis filgħaxija ser issir l-ewwel laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonalista wara li Lawrence Gonzi iddikjara li ser jittieħdu deċiżjonijiet importanti biex Pulicino Orlando, Jesmond Mulliet u Franco De Bono jġorru l-konsegwenzi tal-mod kif ivvotaw fil-Parlament fl-aħħar ġimgħat. Min-naħa tiegħu Franco De Bono qed jinsisti illi meta l-Partit Nazzjonalista kkundannah fl-20 ta' Ġunju kiser l-istatut tiegħu stess. U dan għaliex skont De Bono l-istatut jgħid li għandu jkun il-Kunsill Amministrattiv u mhux l-Eżekuttiv illi jitratta każijiet ta' dixxilpina, waqt li fl-istess ħin l-istess statut jitlob biex persuna li fil-konfront tagħha titieħed azzjoni dixxiplinarja tingħata l-possibilità illi tiddefendi lilha innifisha.